Il-Kummissjoni Ewropea għandha tkun flessibbli mal-ekonomiji kollha, mhux biss ma' dawk kbar iżda anke ma' dawk żgħar bħalma hija Malta. Għal dan il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Alfred Sant. Dan meta fi Strasburgu tkellem dwar riżoluzzjoni fuq studju li għamlet il-Kummissjoni Ewropea dwar il-qagħda ekonomika fl-Ewropa għal din is-sena. Sant sostna li l-ekonomiji tal-pajjiżi Ewropej baqgħu staġnati u l-Kummissjoni Ewropea għadha ma tafxala qed jiġri hekk. Huwa rrekomanda bosta riformi strutturali li huma meħtieġa u ma jfissirx li se jnaqru il-mudell soċjali Ewropew. Fisser kif is-sistema magħmula minn setax l-ekonomija qed iżżomma mudell fejn il-budget nazzjonali jridu joperaw kemm jista' jkun f'bilanċ, iżda din mhijiex l-aħjar maniera kif titmexxa żona b'munita waħda. Intant Sant ikkummenta wkoll dwar il-fond ta' investiment propost mill-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker u li diskussjoni dwaru fl-istituzzjonijiet Ewropej mixja sew. Sa id-dibattitu l-kbir ukoll huwa kif se jidħol tielet pilastru qed jgħidulu li għandu x'jaqsam ma' investimenti ġodda illi jħeġġu ix-xogħol, li jħeġġu l-investiment, li jħeġġu proġetti ġodda. B'enfasi kbira allura anke n-nefqa tiġi indirizzata lejn dawk il-modi dwar għaqda fil-qasam tal-enerġija u użu aktar mis-sistemi diġitali. X'inhu ma' sistemi diġitali? Mit-teknoloġija tal-computers, tal-elettronika li biha s-setturi tradizzjonali jsiru aktar kompetittivi, aktar innovattivi, aktar ħarsu lejn qudiem, aktar moderni.